Eluq tal-ktieb tal-Proverbji. Mara taħila, min isiba? Tiswa ħafna aktar mill-ġawar? Fuqha tistrieħ qalb żewġa u dan żgur ikun lu ta' ġid. Risq tajjeb iġġieblu u mhux ħażin il-jum kollha ta' ħajjitha. Tfittex suf u ħjut tal-qoton u taħdmu bil-qalb idejja. Tmitt idejja għall-magħżel, jaqbdu d-dussies idejja. Tiftaħ mal-fqir idejja, tmitt idejja lejn l-imsejken. Għarriq għall-ħlewwa tal-mara, fira sbuħita, mara li tibża mill-mulej ta' min ifaħħarha, għatuha mill-frott ta' xogħol idejja, ħajfaħruha f'bibien il-belt l-emejjel tagħha. Ħini kull min jibża mill-mulej, ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-traqat tiegħu, mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini jint u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dil jammila fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara, kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej, ibirkek il-mulej minn Sion, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalemm tul ħajtek kollha, jalla tara wlied u liedek, ħini kull min jibża mill-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u ż-żmien, ħuti, m'għandix bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid slim u mistrieħ, dak il-ħin stess bħalu ġieħ fuq mara li tkun wasla tal-ħlas, tiġi fuqhom għall-arrieda l-qerda u ma jħilsu b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej joħodkom għall-arrieda bħal ħallil? Intom il-koll uliet id-dawl u uliet il-jum. Aħna maħniex uliet il-lejl, anqas uliet id-dlam. Għalhekk ma għandniex norqdu bħal l-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Alleluja, alleluja. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Wieħed li kien se jsifer seħ lill-qaddija tiegħu u ħallilhom ġiedu f'idejhom lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u sifer. Dak li kien ħall 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna, sid dawk il-qaddejja raġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra. Sinjur, Qallu, 5 talenti ħallejt li f'idejja? Hawn ara, għallajt 5 oħra. qallu s-Sinjur, Sewwa, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li f'idejja? Hawn ara, lajt 2 oħra. qallu s-Sinjur, Sewwa, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax taħsad femma żrajġ u tiġbor femma xerriċ bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn ara, għandek dak li hu tiegħek. qabes is-Sinjur u qallu, Għaddej ħażin u għażin. Kont taf li jien naħsad femma żrajġ u niġbor femma xerriċ? Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda jitfgħuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk
ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Dan 33 ħadd ta' matul is-sena. Illum għandna parabola interessanti, il-parabola tat-talenti. Meta nisemgħu l-kelma talent, tiġina f'moħħna ħaġa li xi ħadd ikun tajjeb fiha. Għandu talent għas-somom, dik għandha talent fl-isport. Imma f'din il-parabola, meta Ġesu jitkellem fuq talent, qed jifhem tip ta' munita antika. Kull talent fil-verità kien jiswa ħafna flus. Fil-parabola, wieħed raġel isiefer u jħalli flusu mal-qaddija tiegħu. L-ewwel tnejn jinvestu l-flus u jirdupjawhom. It-tielet wieħed jibża li se jitlifhom, allura jidfinhom biex iżommhom fi żgur. Ir-raġel kien kuntent bl-ewwel żewġ qaddejja imma nkorla għall-aħħar wieħed dan jista' jidher inġust. It-tielet qaddej mhux bil-għaqal kien qed jipprova jkun. Le, kien beżżiej u ma rsistiex biżżejjed. Forsi strambal naħsbu fil-ħajja spiritwali bħalli kieku kienet flus li n-nies jinvestu. It-tnejn huma għażliet briskju magħhom. Nagħtu xi ħaġa u ma nafux ħanieħdu lura tagħha. Alla hu dak li jagħtina kollox u li jkollna l-ħajja ta' Alla fina jfisser li nagħtu bħalu. Kull ma jagħtina Alla hu rigal u jrid jibqa' rigal, irridu nagħtuh mill-ġdid u mhux inżommuh għalina. Għalhekk jagħmlu sew l-ewwel żewġ qaddejja li jieħdu r-riskju. Jekk tipprova żżomm flusek għalik waħdek, qatt m'int ħatagħmel iżjed flus? Dan hu li jrid ifisser Ġesu meta jgħid għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Aħna nippruvaw nkunu ferħanin u nimtlew b'xi ħaġa, nammiraw lil min jakkwista kull ma jrid. Imma huma dawk li jagħtu minn tagħhom li qed jagħmlu li jrid Alla. Ġesu ma kienx qed jaħdem biex tgħaddi tiegħu meta miet fuq is-salib. Ġesu talilu nnifsu. Il-fidi tikber fina meta naqsmuha mal-oħrajn. M'hemmx bżonn nistennew li nkunu veru speċjali u tajbin biex nibdew. Il-fidi jibħal riskju għax jista' jiġrilna li nibżgħu xi ftit ħajaħsbu l-oħrajn fuqna, imma dan hu riskju li ta' min jieħdu. Mela kif tista' taqsam il-fidi tiegħek? Meta jqum is-suġġett tkellem fuqha bil-qalb, ilbes xi simbolu tal-fidi u tibżax titlob fil-pubbliku bħal f'xi ristorant qabel l-ikel. Iktar ma nagħtu mill-imħabba tagħna, iktar nirċievu lura. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!